Kelli xi 3 jew 4 klijenti għal kumpaniji li ftaħt u jista' jkun li 17 Black setat kienet waħda mill-klijenti. Qal l-ex-Chief of Staff Kastilja Keith Schembri meta 3 dera t-tieni darba quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li qed jinvestiga l-kuntratt tal-Power Station tal-Electrogas, kuntratt li kien ikkundannat anke mill-Awditur Ġenerali. Keith Schembri xehed li kien l-ex Prim Ministru Joseph Muscat li ressaq il-proposta dwar il-Power Station tal-gas. Mistoqsi dwar il-fatt li Konrad Mizzi kien qallu li kull ma jmiss isir deb, Keith Schembri wieġeb li ma jiftakarx meta qallu dan id-diskors, għalkemm qal li l-Partit Laburista kien diġà fil-Gvern meta kellmu u kompla li l-aktar li kien jiltaqa' ma' Konrad Mizzi kien fil-kurituri ta' Kastilja meta kienu jaħbtu ma' xulxin. Meta jiġi fuq Ministru u jistaqsik dak kull ma tmiss inti jsir deb, ma tiftakarix partikolarment fejn ġraddi l-affari. Għalli li xar darbiet naħseb. Terġa'? Ma xejn tiħtort inti jew. Terġa'? Da sekket insaqsi. Jien qatt ma rid naqla flus minn fuq il-Gvern, sostna Keith Schembri u kompla li hu kien fetaħ xi 6 kumpaniji għalkemm Tilgate u Hernville ma nfetħux flimkien. Keith Schembri saħaq li hu qatt ma għamel xejn minn wara dar Joseph Muscat, għalkemm żied jgħid li hu ma kienx informa lil Muscat li kien bagħat lil Konrad Mizzi għand Nexia BT biex jiftaħ il-kumpaniji. U m'hemm l-ebda relevanza bejn is-soċjetà tiegħek Tilgate u Hernville u Egrant m'hemmx relevanza magħhom dawn. Egrant qatt ma insa qatt. Egrant le, imma Hernville laqqas. U għalfejn bat li Egrant u Hernville qed li allura, fis-sens ħallejta fil-arja, mhux qed li le. Kulħadd jaf li meta ħadtu. Egrant meta ħadd. Meta ħadd. Ma l-aħħar darba qedlek ma tafx ta' min mhux meta ħadd. Jinstaqsejtek l-aħħar darba tafx ta' min Egrant u inti qed li ma nafx. Issa llum qed tgħid li meta ħadd. Biex tkun konsistenti għalik ta'. Ħa nispjegalek. Sorry, konsistenzi kien ħajspjega. Spjegak għalek jispjega. Jien qedlek ma nafx l-Egrant bil-forsi ta' xi ħadd. Meta rreġistraw Nexia bil-forsi ta' xi ħadd hemm ma ntużarx. Set li meta ħadd. Ma taħattu, ma żgħirx mhux meta ħadd. Dwar il-kumpaniji sigriti fil-Panama, Schembri qal li ma jiftakarx min kienu l-beneficjarji tagħhom fil-waqt li insista ma nafx għal xiex inħolqu. Meta għandek imħalfin qed jgħidu illi jisma' meta bdiet tiċċaċċa l-qasba u hemm allegazzjonijiet pubbliċi ma kien hemm avvanz ta' xejn. Illum tħares lura u tajt illi forsi misshom ittieħdu deċiżjonijiet. Wara kulħadd bravu, ma naħsibx. Illum xtajt? Ma naħsibx bħalek. Ma taħsibx bħali. Ma naħsibx bħalek. Ġi inti tibqa' tajt illi kol imxejtu sew skont il-proċedura dak iż-żmien meta rġet l-allegazzjoni li kollox baqa' kif kien, kollox kien sew, hekk kellu jsir. Tikkonferma. Ekku. Tħares lura m'għandekx xi forma ta' regret fuq għadi. Fuq dile. Fuq dile, fuq affarijiet oħra għandek. Iva mela. Bħal xiex. Li bqajt fil-politika. Mistoqsi dwar l-allegazzjonijiet ta' relazzjonijiet bejn 17 Black u l-Electrogas, Keith Schembri sostna li ma jiftakarx jekk kienx tkellem ma' Joseph Muscat dwarhom jew jekk kienx kellmu Konrad Mizzi. Keith Schembri kompla billi qal li hu għadu jemmen li ma sar xejn ħażin fil-Power Station għalkemm jiddispjaċih li baqa' fil-politika. Meta sirtu tafu bħal uffiċċju tal-Prim Ministru issa illi hemm l-allegazzjoni, anzi kien issuspettat dak iż-żmien Jorgen Fenek illi huwa wieħed mill-mandant fil-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. X'pass ittieħdu fid-dawl li dan kien kuntrattur tal-Gvern, kien shareholder, kien UBO tal-Gvern. Meta kien għadu suspettat, tieħdu xi passi. Kontu ġejtu informati li hu suspettat. Nażel li ma nirrispondix. L-ex-Chief of Staff ċaħat li kien għadda xi informazzjoni lil beneficjarju ta' 17 Black u ma weġibx fuq bażi ta' sigurtà x'passi ttieħdu wara l-qtil ta' Defni Caruana Galizja u l-involviment ta' Jorgen Fenek bħala suspettat. Keith Schembri qal li ma jiftakarx u żied jgħid li l-Panama Papers qatt ma kienu diskussi fil-kabinett. Intant dan il-grilling tal-PAC se jissokta nhar it-tlieta li ġej.